سان جورج بريكا يتكلم دوار لوميلتا. L-Antik Testament, specialment fil-ktib tas-Salmi, Alla huwa kbir. U fil-ktib tal-Eklesjastiku hemm kbir huwa Alla u l-potenza tiegħu. Ibtu lejkom. U jiġi biss glorifikat minn bniedem umli. Meta aħna nieħdu idea mhux ħażin fuq Alla, mir-rasna sa saqajna nintlew bl-ispirtu tal-umiltà. Bara n-nies superbi tad-dinja irridu jindaħlu fil-ġurissi tal-Alla li kbierek, għaliex Alla jagħmel hekk. Dak ħażin qiegħed isaltan, qiegħed jaħqad. Dak tajjeb huwa il-persegwitat. Jiġu nindaħlu fil-ġudizzju tiegħu. Stendal fil-ġudizzju tiegħu. Tisfa' wiċċek malat u tajlu Sinjur niskot għax inti mexxejt kollox, inti tagħmel kollox. In-natura tagħna mhix kapaċi li tifhem l-Alla. Se tkun Alla stess biex tifhem l-Alla. Għanna l-ktib tar-revelazzjoni mingħajr ebda biża' nistrieħu fuqu. Nibdew fuq il-misterji tal-Alla l-imbierek. Nibbidu sa żmien fin-natura tagħna falla ma ninħux ħlief misterji. U l-aqwa misterju huwa dan tal-ħażen ta' mhux. In-natura tagħna superba u trid tifhem mhux tara biss ma tifhem. Ifhem il-ġudizzju tal-lek għandek il-ħila. Dal-ħażen ngħidlek, fejn kellu bidu dal-ħażen? Alla żgur ma ħalqux, Alla żgur ma jieħux parti ma' volontà ħażina. Fost il-misterji kollha li għandna fil-Knisja tagħna, fir-reliġjon tagħna, l-aqwa dan tal-ħażen, il-misterju tal-ħażen. Qalbu volumi studjaw kemm tridu u waraw issibux il-kawża tal-ħażen. Kollox għandu l-kawża tiegħu. Ħalqu Alla l-ħażen ma jistax ikun. Jaħlaq ħaġa kontra tiegħu, innifsu, u anzi jaqret lilu nnifsu. Alla inkomprensibbli u lili. U biss jiġi glorifikat minn bniedem umli. Wow kollox, l-umiltà kollox. L-umiltà kollox. Naraw ċerti affarijiet u rridu nindaħlu mal-Alla u nitkellmu fuqhom u nara li għamilt hekk, Sinjur Alla. L-umli silenzju perfett. Sinjur, nżomm is-silenzju għal-Sultan David għax inti li disponejtek. Ma nistax nasal biex nifhem il-ġurissi tiegħek. Għaliex din l-umiltà fil-qaddisin kollu lili? Għajdu l-għaliex. Għax ma jifmux il-ġudizzji tal-Alla u ħadd ma jistendaħal fihom. Alla għamelek, Alla għalek, hekk ikun.
Alla ma jisir ħaġa, ma di ħaġa ma namluwix. Il-qaddisin. Min umli? Ħajdu li min umli. Umli minu perswas li huwa huwa xejn. U li kull ma jiġri dispożizzjonijiet talla li ħadd ma jista' jindaħal fis-sapjenza infinita tiegħu. Din l-umiltà, il-libsa li l-iktar toġob l-Alla meta jarana miksijin biha. L-umiltà.